Għaddejjin ġmielhom it-tħejjiet biex l-erba' wara nofsinhar il-poplu Malti Wawċi jiċċelebra l-festa ta' Jum il-Ħaddiem li din is-sena se jiġi ċċelebrat fl-isfond ta' żewġ appuntamenti elettorali importanti tal-25 ta' Mejju illi ġej li matulhom se nagħżlu r-rappreżentanti tagħna għall-Kunsilli Lokali u l-Parlament Ewropew. Fl-isfond tal-ħaddiema u l-volontira tal-Partit Laburista jarmaw l-armar meħtieġ għall-attività ta' Jum il-Ħaddiem, is-Segretarju Organizzattiv tal-Partit Laburista William Lewis qal li l-partit dejjem ta' importanza xierqa lill-festa tal-ħaddiema u din is-sena mhux se tkun eċċezzjoni. Apparti li l-ewwel ta' Mejju hija festa f'qalb il-ħaddiema u għalhekk il-Partit Laburista, illum qegħdin f'kampanja elettorali u għaldaqstant qed intuha l-importanza tagħha li jistħoqilha biex bekk inkomplu nwaslu l-messaġġ tagħna. Ħajkonna attività li fiha kemm artisti lokali kif ukoll internazzjonali, ħajkonna ġiex banet iduru mal-Belt Valletta, ġifieri żgur daw kollha li ħajnaqdu magħna ħajkunu qed jieħdu gost dil-festa li qed norganizzaw. Apparti minn hekk, il-qofol jintlaħaq bid-diskors tant importanti tal-Prim Ministru Joseph Muscat biex inkomplu nuru kemm Malti hija f'qalbna. Fid-dawl tal-fatt li mistennija jkunu eluf kbar li jattendu l-attività, il-Partit Laburista ħaħsib li alloka postijiet għal persuni b'diżabilità u li t-trasport ikun organizzat. Fil-fatt, il-vjaġġi tat trasport pubbliku se jkunu aktar spiss, waqt li se jkun hemm vapur dirett tal-Port il-Kbir minn Għawdex li se jitlaq fis-sija ta' wara nofsinhar. Waqt li ħeġġeġ lil lawċin jaqtaw malajr il-biljetti għal vapur fakkar li l-Komitati Lokali tal-Partit Laburista se organizzaw trasport minn kull lokalità madwar Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.